5 tiem wara li ġew fit-tmimhom parties u ċelebrazzjonijiet oħra brabta mal-miliet u l-ewwel tas-sena, in-nies involuti fil-qasam tan-negozju jibdew jagħmlu l-kontijiet tagħhom biex jaraw kif marru. Fejn jitlu ċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena huma normalment postijiet ta' divertiment li jmorru l-aħjar. Antoine De Giorgio, General Manager ta' żewġ stabbilimenti kbar f'Paċeville, jesprimi iżda d-diffikultà li nħasset minn nies ta' negozju bħalu fil-qasam tad-divertiment. It's not anymore where you just open the door and business flows in. Tridu toħroġ, tuża l-kontatti tiegħek, advertise, marketing, and toħroġ għax-xogħol. It's always harder every year. Min-naħa l-oħra Philip Fenek mill-GRTU li wkoll għandu n-negozju tiegħu ta' divertiment f'Paċeville jgħid li l-andament ta' negozju se tanħass b'mod differenti minn dawk involuti. Però nista' ngħid li kulħadd kellu dak id-daqsxejn business li jkollu iktar mis-soltu u alla ħares le. Naturalment hemm min jgħidlek li mar aħjar mis-soltu, hemm min jgħidlek xejn speċjali u hemm min qal li mar mhux ħażin.